Minkejja li kienu bosta l-pajjiżi Ewropej li matul is-sena li għaddiet iddiskutew żieda fil-paga minima, kienet biss Malta li mxiet il-qudiem u waslet għall-implementazzjoni ta' żieda fil-paga minima nazzjonali. Dan joħroġ minn dokumenti ppubblikat il-ħamis filgħodu mill-Istitut ta' Riċerka Eurofound. Ir-rapport Ewropew li stħarreġ il-paga minima sab li matul is-sena li għaddiet għatta pajjiżi kellhom diskussjonijiet dwar il-paga minima li kienu jinvolvu l-imsieħba soċjali, il-gvernijiet u l-esperti. Ingħad li wieħed mis-suġġetti li żviluppaw fost bosta pajjiżi matul is-sena li għaddiet kienet id-differenza fil-paga minima bejn il-pajjiżi, is-setturi ekonomiċi u gruppi ta' ħaddiema. Jinnotaw li waqt li 8 pajjiżi Ewropej rrappurtaw li saru diskussjoni dwar is-suġġett, l-unika diskussjoni li mxiet il-qudiem u li waslet għall-implementazzjoni ta' żieda fil-paga minima kienet f'Malta, fejn ingħata żieda fil-paga lil dawk il-ħaddiema li jaħdmu mal-istess employer għal perjodu ta' żmien. Fil-fatt kien fl-aħħar ta' frar tas-sena li għaddiet li l-imsieħba soċjali, il-Gvern u l-Oppożizzjoni iffirmaw il-ftehim dwar iż-żieda fil-paga minima nazzjonali li jipprovdi fost oħrajn biex tas-sena d-dieħla din tiżdied b'416 euro fis-sena. Dan minn barra l-kumpens li jingħata kull sena għall-għoli tal-ħajja. Ir-rapport ta' riċerka jinnota wkoll li żieda fil-paga minima saret wara li l-Prim Ministru Malti Joseph Muscat ħa deċiżjoni importanti li jikkuntattja lill-imsieħba soċjali bilan li jintlaħaq ftehim dwar żieda fil-paga minima. Fil-fatt, wara aktar minn 25 sena friżat, kien biss is-sena li għaddiet li ntlaħaq qbil biex il-ħaddiema fuq il-paga minima jingħataw żieda addizzjonali minn barra l-kumpens għall-għoli tal-ħajja. Ir-rapport jinnota wkoll li l-ftehim iffirmat is-sena li għaddiet minn 14-il sħab soċjali jipprovdi twaqqif ta' kummissjoni li kull 4 snin se tkun qed tagħti rakkomandazzjoni lill-Prim Ministru dwar żieda fil-paga minima u l-livell tal-minimum wage.